Diversi parroċċi f'Malta u Fgħawdex bħalissa għaddejjin bil-perjodu magħruf bħala l-kwaranturi. 40 sija ta' adorazzjoni u tal fil-knejjes waqs li s-sagrament ikun espost tal-pubbliku. Din it-tradizzjoni tmur lura mijiet ta' snin u bdiet minn Milan fejn il-Papa Pawlu III kien appella biex isir dan it-talb ħalli tieqaf l-gwerra li kienet għaddejja fl-Italja bejn żewġ rejiet. Net News kellem ma' Franz Zara li tan aktar dettalji dwar din it-tradizzjoni li għadha sal-lum issir b'devozzjoni fil-parroċċa ta' Żejtun. L-40 sija talb hija marbuta ma' l-40 sija li kien ikkalkulat li Ġesu dam fil-qabar. Din kienet saret peress li kien hemm xi inkwiet bejn żewġ rejiet, Franġisku l-ewwel ta' Franza u Karlu V, inkwiet li volġa f'ser, til, ħruq, eccetera. Imbagħad kien hemm ċertu patri Kabuċċin Giuseppe De Fermo u dak għallhom l-nisa Milan biex nagħmlu dawn l-adorazzjoni qudiem Ġesu sagramentat biex jaqaf il-gwerra. Fil-fatt waqfet il-gwerra. Allura permezz tek allura dawn l-40 sija bdew imbagħad jiġu promulgati kullimkien. Imbagħad ġewwa Ruma kien fi żmien il-Papa Pawlu IV illi daħlet hemmhekk u kien hemm żewġ qaddisin, San Filippo Neri u Sant Ignazju, illi dawn daħluha però biex in-nies propju bħala pattija għadnu bidi kienu jisiru fi żmien il-karnival. Minn hemm imbagħad infirxet setajt ħafna drabi ma' postijiet oħrajn. Franz Zara għalina wkoll kif jiftakar din it-tradizzjoni meta kien għadu żgħir. Jien għadni niftakar, aħna kellna l-kanċell mhux bħallu, illum m'hemmx il-kanċell madwar l-artal, u għadni qed nara il-fratelli tas-sagrament libsin bil-kumfartija u bil-mozzetta ħamra jagħmlu adorazzjoni. Pereżempju niftakar wieħed għandu ċar quddiem għajnejja kellu l-arloġġ tar-ramel jgħidu s-sunglass ma ġembu, għax naturalment ma kienx jaf forsi jaqra l-arroġġ u żmien ma kienx hemm il-mumoda tal-arroġġi u jagħmel l-adorazzjoni hemmhekk u sakemm dinna ir-ramel minn fuq jinżel għal isfel u kienet tgħaddi issija dedikata għall-adorazzjoni. Kien niftakar pereżempju saċerdoti fuq l-artal, fuq il-ġenikjatur, mal-ġem tal-artal, libsin naturalment is-suttana, l-ispellezza u anki l-istola jagħmlu l-adorazzjoni. U naturalment anki n-nies fil-Knisja kont tara ħin kollu għaddejjin. Pereżempju l-Ispirtu Santu kien hemm drawwa wkoll. Illi meta jagħmlu l-nofsija tagħhom adorazzjoni kien hemm kaxxa żgħira kellhom bħal biljetti, allura pereżempju dħalt jiena poġġejt il-biljett biex nuri li jiena l-madri Nurija jonkel l-sol inkarigata li jiena għamilt il-ħin tiegħi tal-adorazzjoni. Il-Viċi Arċipriet tal-Parroċċa taż-Żejtun, Father Bernard Mikallef, tkellem ma' dan l-istazzjon dwar l-importanza tat-tradizzjoni bħal din. Ta' kollu marbut minn din ir-realtà waħda li Alla sar bniedem ingħata għalina u allura hemmhekk fejn jiġi s-sens tar-rigal, hemmhekk fejn jiġi wkoll li aħna nagħtu lill-oħrajn għax Alla ingħata għalina, ġifieri hemmhekk huwa l-qofol ta' kollox. Kollox minn hemmhekk beda. Allura tajb li aħna niftakru l-qofol minn fejn beda. Għax dak kollu aħna nagħmlu kollu ħareġ minn dan. Ġifieri tajb li f'moħħna jkun hemm dan. Kull ħaġa li nagħmlu kien ikunu naf parties u rigali, eċetera, ma niftakru li wara da kollu hemm din ir-realtà sabiħa li Alla sar bniedem għalina u ħabna. Fil-passat f'pajjiżna kien jintuża l-arloġġ tar-ramel biex ikejlu l-40 sija ta' adorazzjoni u fil-każ tal-Parroċċa taż-Żejtun dan l-arloġġ żammitu fil-Mużew tal-Knisja.